Fawla numru 3 Kompliet tinstema l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ tal-qtil tal-imprenditur Hugo Chetcuti fl-Lulju li għadda. Fil-preżenza ta' l-Melek, is-Serb mixli bil-qtil tal-imprenditur li kien imdawwar minn bosta uffiċjali mill-faċilità korrettiva ta' Kordin, xedu bosta tobba li spjegaw il-komplikazzjonijiet li għadda minnhom is-Sur Chetcuti kemm dam l-isptar qabel miet fit-12 ta' Lulju. L-ewwel tela fuq il-pedina tax-xhieda kien il-Kirurgu konsulent fid-Dipartiment tal-Emerġenza Dr. Jonathan Joslin li qal li l-vittma wasal l-emerġenza 6 minuti qabel il-11 ta' filgħaxija u sa 20 minuta wara kien fit-teatru tal-operazzjonijiet. Qal li d-deċiżjoni li ġie operat malajr ittieħdet f'kuntest li Chetcuti sofra minn emorraġija interna qalbu bdiet taġġel u tbaxxitlu l-pressjoni. U appreżenta wkoll 4 ritratti tal-feriti li ġarrab Chetcuti fil-lejl tas-6 ta' Lulju qabel ġie operat. F'dak il-ħin il-vittma ġie ċertifikat li jinsab f'qada kritika. Xed ukoll it-tabib Josef Mifsud li qal li ma kienx hemm ħin biżżejjed biex isir CT scan. Qal li l-feriti f'żaqqu kienu ta' 2 ċentimetri il-waħda. Xed ukoll Dr. Ayman Mustafa li kien l-ewwel kirurgu li opera lill-vittma u qal li sab diversi tiċrit fl-imsaren. Spjega li wara li waqaf id-demm ġew iċċekkjati l-organi kollha għal 3 darbiet. Xed ukoll il-konsulent Alex Attard li għal snin twal kien it-tabib u ħabib ta' Hugo. Qal li wara li sar jaf bil-każ mill-aħbarijiet marħdejn Hugo kelmu u kien fiduċjuż li se jaqleb għall-aħjar. Iżda l-għada l-ħadd sab lil Chetcuti fuq il-magni għax kellu bżonn l-ossiġnu. Qal li meta eżaminalu żaqqu innota li ma kienx normali u għaldaqstant ħass li kellha ssir operazzjoni oħra. Hawnhekk instab li kien hemm tiċrita oħra fl-imsaren li jista' jkun li kienet il-kawża ta' infezzjoni li żviluppatlu u l-infirxet fid-demm. Xedu wkoll numru ta' uffiċjali tal-Pulizija fejn ingħad li għall-avveniment privat li matulu ġie attakkat Hugo il-bibien baqgħu miftuħa. Ingħad ukoll li meta l-Pulizija tkellmu ma' Chetcuti, hu il-vittma, qal li ra li l-akkużat jagħmel mossa l quddiem lura għal aktar minn darba ribżaq Hugo. Dak il-ħin Hugo beda jżomm żaqqu u qal lil ħuh biex jaqbdu. Il-każ ikompli fis-26 ta' Settembru.